Twaqfet l-Aġenzija s-Servizzi tal-Qrati bilan li tiżdied l-awtonomija amministrattiva u jiġu modernizzati aktar is-servizzi li jiġu offruti lin-nies fil-qrati. Fi stqarrija l-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici qal li din l-Aġenzija se tassigura li deċiżjonijiet amministrattivi jittieħdu biżjed awtonomija u effiċjenza. Il-Kummissjoni Ewropea wkoll kienet tenniet l-importanza li l-amministrazzjoni tal-qorti tinfata' mill-Gvern ċentrali. Fi stqarrija tal-Ministeru għall-Ġustizzja ngħad li l-bidla se tkun tista' twassal ukoll għall-modernizzar tal-qrati, inkluż il-possibilità li l-amministrazzjoni tal-qrati tintroduċi sistema ta' komunikazzjoni mal-midja. Il-Ministru Bonnici fisser li l-an tal-Aġenzija se jkun li toffri l-aħjar appoġġ amministrattiv għall-ġudikatura u dawn kollha li jaħdmu fil-qorti. Da fil-waqt li jiġi offrut servizz effiċjenti u effettiv liċ-ċittadin li jkollu l-ħtieġa li juża s-servizzi tal-qrati. Il-Ministru spjega li tieħdu l-miżuri kollha meħtieġa biex bit-twaqif tal-Aġenzija id-drittijiet kollha tal-impjegati ta' dak li sal-lum kien jissejjaħ id-Dipartiment tal-Qrati jiġu salvagwardjati. Fisser li riformi fil-qasam tal-ġustizzja minn dejjem kienu ċentrali fil-ħidma ta' dan il-Gvern. It-twaqif ta' din l-Aġenzija huwa pass ieħor li jkompli jsaħħaħ is-saltna tad-dritt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.